Joseph ħareġ il-kas minn sfrakassa biex qabatu tefaw dritt ġo Kastilja. Trid tibni qabel ma tmexxi xawt lill-labela u tittieħu l-pass lura biex tara l-istampa l-kbira. Malta għandha talent imma m'għandix il-mentalità. Il-flus għandhom il-kontroll imma m'għandhomx l-identità. U taf li qed ngħid il-verità, imbigħ il-ħaxix hemmhekk tridu l-laħam jiena top choice. Raġel fuq l-irġiel fir-raħal tiegħi top boys. It-tfajla ta' miegħi titsalzet bħal BBQ. Show meta nħaddmi l-kordi bħal BB King. Tiksaħ tisma' kull barra x'taf li ġejja d wara. Qasbis tħanna d-dar edin stil doggi fil-panda. Taqla l-bembu bħal kendo neqleba fuq dara bħal judo. Tajjat li dedi u nisparra fuq wiċċa bħal zuko. Il-forma tal-art impeccabli, ABZ, Toma sottili ta' reali. Minni xejdi Z imma qaluli qed tiħdar kif ma tistax. Qed imardu l-ġara, qed intella l-bili. M'għandix bżonn diretturi biex ikolli direzzjoni. Il-ħajja toffri kull lezzjoni, jien bil-kemm nattendi. Kieku rid nisma' aħba teqret, nisma' mingħand ommi. U jaf nerda l-privat biex ikolli ċans għal-marki. It-tronki qiegħed hemm kull ma kien jonqos impoġġi. Tajtkom il-bars u tajtkom ir-rimi, ħannieħu l-kuruna. Jekk ħadd ma jikkontesta sa ġimgħa oħra, neqleb ismi għar-re tal-isola. Importanti li nafża, titfajdejk fuq jiġu għal-wiċċek jisek qattus tal-familja. Emmina.